Mill-evoluzzjoni tar-razza umana, il-biża' kienet vitali sabiex il-bniedem jidentifika perikli li jista' jaffaċċja ta' kuljum. Illum il-biża' evolvit ukoll u tgħix, tqum u torqod magħna. Min xi ħaġa tibsa ejt il-verità mill-immaġinazzjoni jew mir-realtà. Kull bniedem maħluq b'xi forma ta' terrur, xi biża' tal-passat li jaf toħroġ fil-futur. Jew tara film tal-biża' u tibqa' impressjonat minn għalik li tinsab waħdek miegħek timmaġina l xi ħadd. Kull ħoss jaqtak minn ġewwa imqannef ħarieħ, delli jitba' dwarek timmaġinhom irwieħ. Biża' differenti ta' kull għamla u qies, biża' surreali jew biża' x'jgħidu n-nies, biża' li telbek jew twaqqak it-tentazzjoni, biża' tal-midja soċjali li titlef l-azzjoni, biża' li tinqabad meta tkun qed tgħix fid-dnub, b'dempek taħt il-blat tibża' tkisser il-lub, bik min is-senitħa lanqas tiġġudikak li tibża' naturali u l-moħħ jikkontrollak. Biża'. Il-biża' mhijiex biss l-infern jew li titlef il-grazzja t'Alla. Iżda hija reazzjoni emozjonali u naturali. Il-moħħ jidentifika theddida u jwissik. Jew tgħix jew tiġġieled il-biża' tiegħek. Għandi l-biża' tiegħi jien ukoll uman, nibża' li nitlef l-identità bejn Johnston u l-Hooligan. Nibża' minn kliem u l-sini għax jaġlu aktar mill-ħsieb, nibża' kemm il-darba li Alla tagħmilt ċertu ħbieb. Nibża' mill-kiddieb, nibża' mill-ġarbin, minn min jgħid fuq in-nies miegħek żgur jgħid bik mal-ħin. Nibża' mis-suppost ħabib li jużak jinqeda bik, dak li x'imma jkollux bżonnok fil-prontitur kontri. Nibża' l-weġġa li sistijaj li huma kollox għalija, nibża' mill-ħażin li tikli tal-ħbiberija, nibża' minn mill-laħħa u qed jar in-nies dubbin, li nesa minn fejn beda, nesa dak li kien. Nibża' li ma narax li bni jikber, nibża' mill-kwiet, tinsew x'ankallu ċifru kien anġlu fis-smewiet. Missieri kien għallim nibża' mill-ħaj u mhux mill-mejjed, nibża' li ħajkolli nieqaf awwal kemm ma nħoss li għad biżżejjed. B'mod psikoloġiku tista' tuża l-biża' bħala arma. Bil-biża' tista' tifred, tkisser, teqret u anke toqtol. Iżda wieħed ma jridx jinsa li l-ħajja hija rota. Rota